ebda roħs fid-dawl u l-ilma għal-familji u l-ebda nifs fil-ħlas tal-kirjiet rezidenzjali għadaw kolla li jikru d-dar tagħhom. Dak li tant kien ħolo antiċipazzjoni għalih Roberta Bela, minn dik li kellha tkun verżjoni żgħira tal-budget annwali, issa qed jissejjaħ pjanta riġenerazzjoni u der li kważi nesa' għal kollox lil dawk il-familji li qed ibatu f'dan iż-żmien ta' sfida. Il-Gvern għal darb'oħra qed jerġa' jkun reattiv u se jkun qed jimplementa b'xarejn tard uħut mill-miżuri li l-Partit Nazzjonalista flimkien ma' bosta msieħba soċjali qalu li kellhom jidħlu fis-seħħ sa mill-bidu tal-pandemija fosthom ir-roħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma li se jkunu qed jorsu bissal 3 xhur u li iżda il-familji Maltin minn dan ir-roħs mhux se jmisshom xejn. Jiġifieri l-familji se jkunu qed iħallsu bil-għoli għall-konsum li jagħmlu fl-aħħar ġimgħat meta kulħadd ħela aktar dawlu ilma hekk kif kulħadd baqa' d-dar. Miżija għal kollox f'dan il-pakket ta' riġenerazzjoni hemm il-bdiewa u r-raħħala li f'dawn l-aħħar xhur qalgħu daqqa kbira, kif kienu minsija wkoll kull min jikri r-residenza tiegħu u f'dawn ix-xhur kellu diffikultà bil-ħlas tal-kirjiet. Dan għaliex fil-waqt li l-Gvern se jagħti grants lin-negozji fuq il-kirjiet tagħhom mhux se jkun qed jgħin lill-familji li spiċċaw bi tnaqqis fit-tħul u kellhom jibqgħu iħallsu l-kirja tad-dar. Il-Gvern ħabbar li l-wage supplements li qed jingħataw lin-negozji se jitwaqfu 3 xhur oħra. Fil-waqt li dak li suppost kellu jkun supplement ta' 800 euro se jinżel għal 600 euro qabel il-qtuħ tat-taxxa u l-bolla. U dan mingħajr ebda bjan fit-tul għal dawk li se jkunu xhur ta' sfida wara s-sajf. Għadu mhux magħruf jekk il-Gvern hux qed juża flus mill-budget li settina l-Unjoni Ewropea u li l-Ministru tal-Finanzi iddeskriva bħala bajta tax-xewk biex iwettaq dawn il-miżuri jew hekk hux se jkun qed joħroġ il-flus minn butu. Intant u jwieġeb dwar in-nuqqas ta' għajnuna lill-familji, il-Ministru tal-Finanzi wieġeb li l-Gvern ma provax jolqot lil kulħadd.